Fit-tieni kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn April u Ġunju li għaddew, l-ekonomija Maltija kibret brata ta' 4.4%. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn din l-istatistika jirriżulta l-istimi proviżorji juru li l-ġid nazzjonali fil-perjodu imsemmi kien jammonta għal aktar minn 5 biljun u 500 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' kważi 390 miljun euro jew żieda ta' 7.6% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Minn riċerka li jagħmel One News jirriżulta li l-ġid nazzjonali fit-tieni kwart ta' din is-sena żdied b'2 biljuni u 300 miljun euro fuq it-tieni kwart tal-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Is-setturi tas-servizzi u tal-industrija rreġistraw l-aktar kontribut pożittiv fit-tieni kwart ta' din is-sena waqt li wkoll kien hemm żieda ta' aktar minn 2% fid-domanda domestika imqabbla mal-istess perjodu fl-2023.